Il-kantant Aiden nida l-album ġdid bl-isem ta' Cowboys Don't Cry b'dan it-tieni album tal-kantant lokali fih 12 kanzunetta ġdida. Waħda minnhom il-kanzunetta Bella li bija se jirrappreżenta lil pajjiżna fil-Eurovision Song Contest fi Vienna f'Mejju li ġej. Cowboys Don't Cry fih 12 kanzunetta ġdida, tlieta minnhom li diġà ħarġu, l-ewwel waħda kienet Taste, l-ewwel single li ħarġet f'Novembru li għadda. Il-kanzunetta li bijat nirrappreżenta l-Malta fil-Eurovision, Bella, ovvjament, li propju din il-ġimgħa qabżet il-miljun stream fuq Spotify. U s-single il-ġdida li ħarġet nhar it-tnejn li għadda b'music video ġdid, Cowboys Don't Cry, li hija t-title track tal-album. It-tnedija tal-album diġà qajjem interess qawwi fost dawk li jsegwu l-mużika Maltija. Dan l-album huwa in-nies xorta ħaj jinnutaw li huwa Aiden, biss però huwa ħoss iktar frisk, ħoss iktar kurrenti, ħoss aktar matur, ġifieri jiena kemm bħala artist u kemm bħala kittieb, bħala songwriter li nikteb il-mużika kollha tiegħi. Inħoss li tul dawn l-aħħar sentejn tliet snin immaturajt ħafna. Fl-istess waqt Aiden qed iwettaq tur internazzjonali biex jippromuovi l-kanzunetta tiegħu għall-Eurovision fejn sa issa diġà żart minn pajjiżi differenti. Dan il-weekend mistenni jkun Oslo fin-Norveġja qabel ma jkompli lejn Sydney u Melbourne fl-Awstralja. B'dan il-pass Aiden se jagħmel storja bħala l-ewwel kantant tal-Eurovision li jsur l-Awstralja fil-kuntest tal-kompetizzjoni u jagħti 4 kunċerti hemmhekk, pass li jkompli jsaħħaħ il-profil internazzjonali tiegħu.